Fil-Birgu waqt attività taħt it-tinda, il-mexej Laburista Joseph Muscat saħaq li b'differenza għal dak li jagħmel fil-kriżi ta' instabilità tal-gvern li jmexxi, Lorenz Gonzi iddeċieda li f'Taslima isejjaħ elezzjoni tal-kunsilli lokali sena qabel iż-żmien biex isolvi l-problemi kbar fost il-kunsilliera nazzjonalisti. Xara l-affarijiet kif jiġru. Għax Gonzi għandu problema fil-Parlament ma risolvija fil-partit, u għax għandu problema fil-partit Taslima ma risolvija fost il-poplu, meta fil-fatt, propjament, bil-maqlub, suppost. Joseph Muscat qal li kieku l-Partit Laburista rid joqgħod jagħmel il-lob fl-elezzjoni tal-10 ta' Marzu ma kienx jippreżenta kandidati f'Taslima jew kien jirtirhom fl-aħħar. Iżda l-Partit Laburista huwa moviment li għal kontrarju ta' Gonzi PN jemmel li l-bidla tista' tinġib biss permezz tal-arma tad-demokrazija u għalhekk jeħtieġ li l-poplu juża din l-arma. Kull min lest jimxi ma' din it-triq jingħata merħba f'dan il-moviment. Joseph Muscat irringrazzja lil kull min qed jikkontesta l-elezzjonijiet lokali minkejja li hemm minsab l-ostakli biex jagħmel dan. Konsilli lokali ġodda bit-tmexxija Laburista. Ħadmu kemm ħadmu tajjeb, issa jridu jimxu skaluna il fuq. U qed nindirizza lilkom il-ħerġin. Kunu għafu li l-benchmark issa għolit. Kunu għafu li issa l-affarijiet li ksibna qegħdin warajna u rridu nimxu passi ieħor il-qudiem. Dwar il-qasam tas-saħħa Joseph Muscat fakkar kif il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei kien qal li s-saħħa b'xejn mhix sostenibbli. Dan ifisser li jew itlu xi kelma mill-pjan tal-gvern jew inkella nħatar kaptan ta' vapur li ma jaqbilx kif għandu jitmexxa. Għal-Partit Laburista għal dan il-moviment is-saħħa tibqa' b'xejn għal kulħadd. U dan ma ngħiduhx għal voti, dan ma ngħiduhx għax tinstema sabiħa, dan ngħiduh għax hija parti mit-twemmin tagħna Soċjalista Demokratiku. Joseph Muscat fakkar kif l-aħħar statistika qoriet li 84,000 persuna f'pajjiżna qegħdin friskju ta' faqar. Dwar id-dejn il-mexxej Laburista qal li l-aħħar darba li l-baġit tal-gvern ġie bilanċjat kien propju taħt gvern Laburista. Iżda f'dawn l-aħħar 25 sena ta' gvern nazzjonalista, id-dejn dejjem kompla jiżdied. Gvern ġdid ma jiddejjenx aktar milli jista' jħallas u fejn jiddejjen baqal. Joseph Muscat qal ukoll li Gonzi PN qed jipprova jġiel lil Maltin u lil Lawċin jemmnu li l-kriżi hi ħaġa normali. Iżda l-verità hi li Lorenz Gonzi tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Fatt li jista' jkorreġih biss billi jirbaħ vot wara ieħor fil-Parlament, jew inkella billi jsejjaħ elezzjoni bikrija kif qed jissuġġerulu li jagħmel diversi esperti indipendenti fuq oqsma differenti.